għandu bżonn jagħmel reshuffle, inneħħi, kont se nuża l-kelma inaqqi, għax bħalissa naqqu minn ġolalqa, inaqqi lil min fil-kabinet qed jagħmel għajb lil membri l-oħra tal-kabinet li qed iħammrilhom wiċċhom b'dak li jagħmel, inaddaf dawk l-elementi fl-OPM illi wkoll mhumiex qed jaġixxu kif wieħed jistenna minnhom jaġixxu, u jagħti tama lin-nies illi dak il-gvern li tallaw se jagħtihom il-governanza illi wedhom. Għadni nittama. Meta Prim Ministru jkollok is-Super Minister tiegħu li poġġa lilu nnifsu f'din is-sitwazzjoni, nifhem li forsi l-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru tkun li jipprova iwitti iraqqa l-pannu bil-qaraħmar, imma issa illi huwa stat ta' fatt li infetħet, meta nfetħet u dak kollu li ġara minn dakinhar law, jiena nistenna l-Prim Ministru jieħu azzjoni u ma jibqax jieħu din it-trend dan il-mod kif jaġixxi fuq dan il-każ. Li jitrattaw l-elettorat palli kieku l-elettorat kien xi mazzun, elettorat ignorant li m'għandux aċċess għall-informazzjoni. Meta nara li l-Moviment Laburista li tant ħdimt fih jien jitratta l-elettorat b'dan il-mod dispreċjattiv, jiddispjaċini għax iva, meta jaf illi l-esperti kollha qalu qablu illi mhux nkunu nafu anke kisir audit, jiena nistenna mill-Ministru ta' Malta illi jkollu għall-inqas ir-responsabilità bażika illi jkun informat biżżejjed illi jaf illi kumpanija fil-ġurisdizzjoni tal-Panama ħadd tħammar wiċċ lilu nnifsu lill-Gvern jagħmel parti minnu u lil pajjiżna lil Malta.